Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne ħad-doża addizzjonali tal-vaċċin għal kontra l-COVID-19. Miegħu t-tilqima il-Kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Spiteri. Id-Deputat Prim Ministru qal li t-tilqima għal kontra l-COVID-19 ipproteġa lil dawk li ħaduh matul ix-xhur li għaddew. Saħaq li issa d-doża addizzjonali se tipproteġina matul l-istaġun tax-xitwa. Għaldaqstant huwa appella biex meta wieħed jirċievi l-appuntament tiegħu imur jieħu id-doża addizzjonali. Insegwu l-kummenti tad-Deputat Prim Ministru. Il-vaċċin tal-COVID-19 ipproteġa lill-poplu Malti u Awċi matul ix-xhur tas-sajf u tal-ħarifa. Issa l-booster irid jipproteġina matul ix-xitwa. Meta jasal l-appuntament tiegħek biex tieħu l-booster tal-COVID-19, hu l-appuntament u hu d-doża inti wkoll. Ma hemm ebda dubju li l-booster jaħdem u jista' isalva l-ħajjiet.